tajba lil kulħadd. Aħna komplejna għaddejjin bit-testijiet tagħna u l-bieraħ kellna 8 persuni oħra li fiequ minn marda tal-COVID. Bekk issa n-numru totali ta' nies li fiequ huwa ta' 126. Dawn it-8 persuni li fiequ għandhom etajiet li huma differenti, għandna 4 tal-età tal-fuq minn 20 sena, wieħed fuq 30 sena, wieħed il-range tal-40 sena, wieħed 60 sena u wieħed 70 sena. Bekk bħalma qegħdin taraw l-etajiet ivarjaw li huma wkoll jikkorrespondu wkoll mal-każijiet li qed ikollna li huma pożittivi. Il-bira ħamilna 574 tests. Bħalma qegħdin taraw fil-weekend dejjem qed ikollna sitwazzjoni fejn qed ikollna inqas nies li qegħdin jagħmlu t-test u nerġgħu hekk intenni l-appell lil kulħadd li dawk in-nies li għandhom is-sintomi importanti li jiġu ikun xi tkun il-ġurnata għaliex huwa importanti li aħna nittestjawkom immedjatament ħalli hekk inkunu nafu x'inhi s-sitwazzjoni u anke nagħtukom il-kura li hemm bżonn. Minn dawn it-testijiet li għamilna ħarġu 4 li huma pożittivi, bekk issa it-total ta' każijiet li għandna li huma pożittivi huwa ta' 431. U jekk inneħħu dawk il-każijiet li fiequ u dawk li t-tlieta li mietu, bekk għandna 302 cases li propju huma active cases. X'inhuma dawn l-4 każijiet li kellna? Kellna raġel ta' 59 sena li beda bis-sintomi fi 17 ta' April bis-solaq tuħ ta' nifs u kellu wkoll chest discomfort beda jdejqu iċ-chest u anka kellu nuqqas ta' toma li hija sintomi li qegħdin naraw ukoll. Da persuna ma jaħdemx allura l-każi ta' kuntatti li kellna kienu tal-familja tiegħu. It-3 każijiet l-oħra huma każijiet ta' persuni li qegħdin fid-detention center ta' Ħalfar fejn issa hemmhekk infakkarkom li kien qiegħed f'kwarantina u aħna bqajna għaddejjin bil-testijiet tagħna ta' numru ta' każijiet biex aħna dawk il-każijiet li jkunu pożittivi naqbduhom mill-ewwel. Ġifieri hemmhekk minn Ħalfar Tent Village aħna issa sibna 3 każijiet oħra li huwa raġel ta' 24 sena li kien ġie mill-Marokk, wieħed ta' 17-il sena li kien ġie mis-Somalja u ieħor ta' 18-il sena li kien ġie mis-Sudan. Propju għalhekk issa n-numru totali ta' każijiet pożittivi li ħarġu minn hemmhekk huwa ta' 38. U bħalma nfakkarkom dawn il-persuni li qegħdin f'dan iċ-ċentru ta' Ħalfar Tent Village qegħdin kollha f'kwarantina, imma dawk il-każijiet li jkunu pożittivi aħna propju niżolawhom u nagħtuhom il-kura li hemm bżonn ukoll. Bħalma qegħdin taraw in-numru ta' każijiet li qed ikollna huwa pjuttost żgħir, però aħna qed nibqgħu għaddejjin blit-testjar tagħna u anke li qegħdin inkomplu nżommu għajnejna fuq is-sitwazzjoni għaliex huwa importanti li aħna kemm jista' jkun anke jekk ikun hemm kull każ li jkun hemm fil-komunità ta' kull każ minn persuni li għandhom is-sintomi speċjalment qed nerġgħu nħeġġukom biex intom iċċemplunna fuq il-111 ħalli bekk aħna nkun nistgħu nagħmlu t-test. Dan huwa importanti ħafna. Huwa importanti għal persuni individwali għaliex iva veru li inti ikollok l-iktar komplikazzjonijiet f'nies li huma iktar anzjani jew inkella għandhom mart li huwa kroniku, però nafu wkoll x'jiġri barra minn Malta li mhux l-ewwel darba jkun hemm każijiet ta' nies li huma b'saħħithom, nies li huma pjuttost ta' età żgħira li wkoll ma tafx kif tista' tkun il-komplikazzjoni li jaħorġu allura importanti li aħna nagħmlulkom it-test mill-ewwel u nkomplu nsegwukom anke jekk nkunu qegħdin tinżammu d-dar tagħkom stess. Allura dan huwa importanti li tiġu forward biex aħna nagħmlu t-testijiet. Barra minn hekk ukoll dawn il-każijiet li qed ikollna importanti li aħna nkunu qegħdin issegwu u nagħmlu monitoraġġ tas-sitwazzjoni hawn Malta. Għaliex abbażi ta' din is-sitwazzjoni aħna nkunu qegħdin naraw il-miżuri li nkunu rridu qegħdin nieħdu. U anka importanti ħafna wkoll għaliex aħna għandna l-obbligi wkoll internazzjonali li aħna nkunu qegħdin nirrapportaw in-numru ta' każijiet biex anke ngħinu fis-sitwazzjoni madwar id-dinja kollha ħalli hemmhekk qed ikun hemm monitoraġġ u anke jkun hemm għajnuna minn pajjiż u ieħor. We have had 8 new recovered cases, so we now have a total of 126 cases who have recovered.
From the test that we have done yesterday, we have 4 new positive cases. Of these, 3 of these cases are from the Halfar Open Tent village, who are currently in quarantine, whereby we are continually doing tests on a number of these persons who are living in this area, so we can identify the cases very early. The total tests we have done is increasing every day, and till now we have 431 positive cases. The actual active cases, so when we remove those who have actually recovered and those who have passed away, is 302 cases. Our appeal is always to come forward if you have any symptoms, which is very important because we can pick you up very early. We can give you the treatment that you require. Some of the persons can stay at home, but others may require hospital admission. It's very important that you are tested because if you have any vulnerable conditions, you are at higher risk of getting complications, but it could be also that there may be people who do not have high-risk conditions or younger in age, but we have seen from international literature that these people can also get complications. So my appeal is to come forward and get tested, stay in as much as you can so that we can reduce the risk of meeting other people who may be carrying the virus and who could be infectious and who have not come yet forward for us to be tested. So our message is to come forward for testing, stay in and stay safe. Naddu issa l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti għandna Nicole minn Newsbook. Nsellimlek, Professor Gawtri, mistoqsija waħda jekk jogħġbok. Tkun tista' tgħidli għaliex fil-Halfar Tent Village mhux qed isir test lil kulħadd f'daqqa ma' grupp kuljum. Grazzi. Iva, aħna għandna pjan ta' strateġija kif aħna qegħdin nittestjaw lil dawn il-persuni li qegħdin fil-Halfar Tent Village bħalma qegħdin taraw aħna qegħdin naqbdu grupp biex aħna nkun nistgħu nittestjawhom. Importanti niftakru li meta inti tkun qed tagħmel it-test at that particular point in time tkun qed taqbad dawk il-każijiet li għandhom biżżejjed partiċelli mill-mikrobu li aħna hemmhekk jista' joħroġ li huwa pożittiv. U għalhekk aħna lura dawn in-nies li qegħdin joħorġu pożittivi aħna hemmhekk qegħdin niżolawhom il-kumplament u anke nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni ta' min kellhom kuntatt dirett ma' dawn il-persuni u bekk eventwalment aħna nkunu għaddejjem din l-istrateġija fejn nkun nistgħu nittestjaw lil kulħadd. Xewna minn Malta Independent. Sellimlek, Prof. Gawtri. Mela, l-ewwel mistoqsija hija li n-numri f'dawn l-aħħar ġranet kienu baxxi ħafna, speċjalment meta inti anke l-Ministru fejn kemm il-darba għatu lill-medja li l-pik se jintlaħaq f'dan iż-żmien, ġifieri bejn mid-April u end of April. Issa wasanna f'dan iż-żmien u n-numri mhumiex jintlaħqu. Jista' jkun li hemm problema bil-mod kif qed jiġi ttestjat is-swabbing u jekk m'hemm problema fit-testing tista' forsi tgħidilna kif se jinqabdu dawk in-nies li jaf għandhom il-virus u mhux jiġu għandkom. It-tieni mistoqsija hija rigward is-sitwazzjoni fil-ħabs. Ittieħdet id-deċiżjoni li n-nies il-priġunieri vulnerabbli fil-ħabs jiġux iżolati jew le? Grazzi. Mela, fuq il-numru ta' każijiet li qed ikollna, aħna kellna diversi modelli fejn aħna konna qegħdin naraw kif tista' tkun is-sitwazzjoni u anke bbażat tal-modelli li aħna konna qegħdin naraw qegħdin f'sitwazzjoni bħalissa li għadna bil-każijiet li kuljum qed ikollna numru ta' każijiet li dan hija tivarja, però rridu niftakru li n-numri tagħna anke jekk ikollok totali li huma iktar minn dak li qed ikollna llum huwa pjuttost numri żgħar, allura l-varjazzjoni tista' tkun qiegħda mhux daqshekk kbira. Aħna dejjem inħarsu lejn trend line inti tara kif ikun tiela dejjem il fuq u inti dejjem tnaqqas dawk il-varjazzjonijiet li jista' jkollok ta' kuljum. Bħalma konna qegħdin naraw sa mill-bidunet. Aħna qegħdin nagħmlu t-testijiet permezz tal-swab tests li dam jisiru permezz fil-laboratorju mbagħad fejn inti hemmhekk taqbad il-partiċelli tal-virus li huma jinħadmu wkoll ċertu metoda ta' PCR li hemmhekk inti huwa il-gold standard li jista' jeżisti biex inti bħalissa tkun tista' tagħmel it-testijiet. Dan huwa l-aħjar li jista' jeżisti, kollu ftit nuqqasijiet bħalma jkollu kwalinkwa test, però huwa l-aħjar test u anke l-aħjar li qed jintuża madwar id-dinja kollha.
Nafu wkoll li hemm xi antibody tests li bħalissa qegħdin jintużaw, però rridu noqogħdu attenti għalihom dawn għaliex rridu noqogħdu attenti li jekk humiex validi jew le. Ġifieri nafu jekk inti tagħmel test tal-antibodies, importanti li dan ikun ikkonfermat permezz ta' swab test li jsir permezz tal-swabbing anke mill-imnieħer. Aħna qegħdin infittxu kemm jista' jkun li naraw insibu l-każijiet anke dawk in-nies għalhekk isiru dawn l-appelli biex dawk in-nies li qegħdin iħossu ċertu sintomi nkun jistgħu jiġu forward għandna ħalli aħna nkun nistgħu nagħmluhom dat-testijiet. U dak huwa l-aħjar mod li inti tkun vera tkun tista' qiegħda tara x'inhi s-sitwazzjoni hemm barra fil-komunità u tkun tista' tagħmel assessment ta' trasmissjoni fil-popolazzjoni tagħna. Fuq il-CCF, hemmhekk aħna qegħdin ukoll f'kuntatt dirett magħhom ħalli aħna nkun nistgħu naraw kif inhu l-aħjar mod li jiġi kontrollata s-sitwazzjoni wkoll li tnaqqas kemm tista' riskju speċjalment lil dawk in-nies li huma vulnerabbli li assimili bħalma qegħdin naħdmu ma' istituzzjonijiet oħrajn ukoll. Ivan minn Times of Malta. Hi, Profs. Good afternoon. I would like to ask, have the types of tests used over the weekend changed? And if so, why? And what is the difference from these tests to the previous ones used? And the second question, how do service providers, such as lawyers, know that a person who has tested positive and was quarantined at home is now okay to be seen? Do they get some kind of slip, an official document that they can present? Thank you. Mela. Fuq it-testijiet aħna dawn bħalma semmejt aħna nagħmlu permezz ta' testijiet bl-swabs li jsiru dawn mbagħad imorru l-laboratorju. Aħna sa mill-bidunet dejjem konna qegħdin nużaw l-istess test li huwa PCR testing fil-laboratorju li huwa l-aħjar metodu li inti għandek li huwa l-gold standard fejn inti tkun qed tittestja għal partiċelli ta' dan il-mikrobu permezz ta' pick-up fil-laboratorju tagħna. Dawn aħna nużawhom permezz ta' swabs, aħna sa mill-bidunet konna qegħdin nużaw dan il-metodu u dejjem bqajna nużaw dan il-metodu. Barra minn hekk ukoll niftakru li dan il-metodu wkoll hemm il-quality assurance li jsir fejn inti f'kull batch ta' testing li tagħmel hemmhekk tkun qed tagħmel ċertu quality controls fiha wkoll biex tassigura dan qiegħed jagħti l-aħjar metodi. Forsi li raw xi differenzi dawk in-nies li ġew jagħmlu testijiet huwa t-tip ta' swabs li konna qegħdin nużaw. Li aħna nużaw diversi tipi ta' swabs, hemm minnhom li kien ikollhom ġat test tube li kien qed ikollhom il-medium fejn inti mill-ewwel iddaħħal l-swab ġal-medium u allura hemmhekk dawk it-tip ta' tests ma kellhomx għalfejn jinżammu ġa refrigerated conditions, però anke konna qegħdin nużaw ukoll tip ta' test fejn inti ma jiddaħħalx ġa culture medium imma jiddaħħal imbagħad ġal-borża stess li tiġi fiha u hemmhekk dawk it-tip ta' test ikun rridu jinżammu at cold temperatures. U aħna għandna wkoll refrigerators li huma apposta qegħdin hemmhekk fil-ħabs tagħna u anke t-transport li jiġi minn ġal-ħabs għal ġal-laboratorju hemmhekk jinżamm dejjem il-coaching li hija neċessarja. Allura bekk aħna nassiguraw li dawn il-testijiet li għandna, swabs li għandna bħalissa qegħdin inżommu propju l-affarijiet kif suppost, kif jindika wkoll kif għandu jsir it-test skont il-protokolli li huma maqbuda fuq diversi pajjiżi. One News. Insellimlek Profs Gawċi, dejjem il-ġurnata l-oħra l-ammont ta' każijiet qed jonqos bil-mod il-mod u għalhekk xtaqt nistaqsi jekk ilħaqniex il-quċċata ta' din il-mewġa. Xtaqt nistaqsi wkoll jekk hemmx raġuni medika wara l-fatt li dan il-virus qiegħed jaffettwa iktar lill-irġiel milli lin-nisa. Mela. Fuq il-pik bħalma spjegajt aħna għadna għaddejjin bil-numru ta' każijiet li qed ikollna fejn aħna qegħdin naraw numru ta' każijiet kuljum li qiegħed ivarja u għalhekk aħna għadin għaddejjin bil-modeling tagħna anke fuq is-sitwazzjoni. Fuq il-sitwazzjoni jekk għandek iktar irġiel iva l-epidemioloġija tal-każijiet li qed ikollna aħna turi bħalma juri wkoll f'pajjiżi oħrajn li iktar qed ikollok irġiel li qegħdin ikunu affettwati. Din tista' tkun kemm minħabba li inti għandek ċertu hormones tan-nisa li jistgħu jagħtu protection, imma anke wkoll nafu li meta jkollok nies li iktar ipejpu li nafu li hemm iktar tipib fost l-irġiel milli fost in-nisa jista' tpoġġik iktar f'sitwazzjonijiet li iktar tkun fi stat li jista' jaqbdek iktar il-virus. Allura l-messaġġ huwa hemmhekk kemm jista' jkun inżommu stil ta' ħajja li huwa tajjeb. Kell mistoqsija wkoll fuq minħabba Times minħabba il-kwarantina. Importanti niftakru li meta aħna għandna persuna li huwa pożittiv, dawn
dawn il-pożittivi jkunu qegħdin jinżammu f'iżolazzjoni li hija importanti u anke aħna nkunu qegħdin naħdmu flimkien ukoll mal-ispetturi tas-saħħa u anke mal-pulizija fejn qed ikun hemm checks fuq dawn il-persuni. U mbagħad meta dawn il-persuni ikunu jistgħu joħorġu hemmhekk allura tieqaf iċ-checks. Allura meta inti għandek persuni li aħna qegħdin inkomplu nsegwuhom hemmhekk aħna nkunu qegħdu nagħtu l-assigurazzjoni wkoll il-popolazzjoni li dawn ma jkunux qegħdin joħorġu waqt il-fażi li dawn għadhom infettivi. Definitely, Imma lilek, Professor Gawci minn Television Malta, l-mistoqsija li għandi dwar ir-ritmu ta' każi li issa huwa baxx, verament qed jiżdied kuljum, però ir-ritmu tal-każi ġodda huwa baxx. Għaldaqstant għadkom tal-fema li tmorru għal dak il-prefabricated hospital li kontu ser tagħmlu anke li jiżdiedu l-ammont ta' sodot fl-ITU li jkunu riservati għal pazjenti tal-COVID u wkoll hemm xi evidenza mill-pazjenti li s'issa kellhom il-COVID li possibilment ser ikun hemm ukoll long-term damage fuq xi organi tal-ġisem, pereżempju fuq il-musrana, fuq il-pulmun. Hemm se tarif xjentifiku dwar ir-riperkussjonijiet anke fuq medda ta' snin. Mela, bħalma qegħdin taraw aħna mill-ewwel bdejna l-pjan ta' kontingenza biex aħna jkollna l-faċilitajiet kollha biex għal kwalinkwa eventwalità nkun nistgħu aħna nikkuraw lil pazjenti. Aħna dan huwa lan tagħna li kemm jista' jkun inżommu r-rata li hija baxxa ħalli bekk in-numru ta' każijiet li jista' jkollhom bżonn jidħlu l-isptar jew jkollhom bżonn li jidħlu anke f'ICU beds ikun hemm aħna dak li nkun nistgħu nlaħqu magħha dak huwa l-iskop. U aħna qegħdin inkomplu dejjem inżidu in-numru ta' faċilitajiet ta' sodot tagħna biex aħna nkomplu nżidu l-kapaċità li għandna. Allura l-pjanijiet tagħna ma jiqfux meta inti tibda tara każijiet li huma żgħar, imma hemmhekk inkomplu nsaħħu għaliex aħna rridu nkunu lesti għal eventwalitajiet anke fid-dera li nafu li jista' jkollok another peak u mbagħad tiżdied. Allura dan aħna qegħdin inkomplu nżidu l-kontingenzi tagħna kemm nistgħu. Fuq il-maġġor parti tal-każijiet li kellna kienu kollha każijiet li eventwalment marru tajjeb ma kellhom l-ebda komplikazzjonijiet. Sfortunatament kellna 3 imwiet fejn inti hemmhekk taf li inti kollok kondizzjonijiet mediċi diġà li jkunu qegħdin sejrin allar kemm minħabba sitwazzjoni ta' infezzjoni li hija relatata imma anke minħabba li l-kundizzjoni medika tibqa' sejra allar. U allura din hija sitwazzjoni li aħna kemm jista' jkun irridu nevitawha billi nibqgħu nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli, nipproteġu dawk in-nies li huma anzjani u anke dawk in-nies li għandhom mart kroniku. Tim, mill-Lavin Malta? Il-wara nofsinhar it-tajjeb, Prof. Gawci. L-ewwel mistoqsija tista' tiċċara kemm hawn bħalissa kemm hawn pazjenti fl-isptarijiet, kemm hawn pazjenti l-ITU u kemm il-ventilators qed jintużaw bħalissa. U t-tieni mistoqsija l-istatistiku Vince Marmara qal li l-hour factor rata l-infezzjoni ta' Malta waqa' minn 1.5 għal 1.1. Issa di vera. Mela, fuq is-sitwazzjoni ta' feqedin il-persuni iva għandna 16 persuna li qed boffa, għandna 8 li huma St. Thomas, għandna 2 li huma l-ITU u wieħed minn dawn qiegħed fuq il-ventilator. Mater Dei fil-komplement ta' Mater Dei għandna 9 u Mount Carmel għandna 2. U għandna wkoll 2 li qegħdin fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, però dawn issa ġew dikjarati li fiequ allura hemmhekk imbagħad tibda l-sitwazzjoni tal-kwarantina. Fuq l-R factor, aħna l-RT, ġifiri kemm tiġi trasmessa minn persuna għall-oħra, l-antana huwa li dejjem innaqsuha. U iva, qegħdin naraw sitwazzjoni fejn l-R factor niżel, però dan jiddependi ħafna l-R factor fuq kemm ikollna każijiet, kemm qiegħda tiġi trasmessa, imma jiddependi ħafna fuq il-kooperazzjoni tal-pubbliku, għaliex aħna niddependu ħafna fuq kif jinħadmu dan l-R factor skont in-numru ta' każijiet li qegħdin jiġu għandna. Allura għalhekk aħna dejjem nagħmlu appell lil dawk in-nies li għandhom is-sintomi importanti li jiġu ħalli barra li aħna natukom il-kura aħna jkollna l-figuri li huma korretti. Kien minn Net News? Wara nofsinhar tajjeb Prof, żewġ mistoqsijiet. Kemm minn dawk it-38 li riżultaw pożittivi fiċ-ċentru ta' Ħalfart kellhom jinżammu fl-isptar u kemm hemm li għadhom fl-isptar bħalissa? U statistika turi li hemm madwar 30% tat-testijiet li qed jiġu false negative f'pajjiżi oħra madwar id-dinja. X'inhi r-rata ta' false negative f'Malta? Mela,
Fuq il-persuni li huma minn ħalfar Open Tent Village il ġew pożittivi, dawn ħadd minnhom ma kellu bżonn jidħol l-isptar għall-kura, però għall-bidu konna qegħdin inżommuhom fl-isptar mhux mater dejjem f'boffa, sakemm aħna konna qegħdin naraw li konna l-faċilitajiet kollha lesti propju anke f'ħalfar Tent Village u issa għandna l-vantaġġ li b'ħidma min-naħa ta' kulħadd hemmhekk ukoll hemm faċilitajiet li ġew iktar avvanzati biex aħna nkun nistgħu nżommu dawn il-persuni. Dawn huma nies li huma b'saħħithom u allura hemmhekk ma kellhomx bżonn tal-ebda kura ta' livell ta' sptar. Però aħna wkoll qegħdin inkomplu nsegwuhom il dawn in-nies għax bħalma qed importanti li tagħmel monitoraġġ ta' kulħadd u hemmhekk il-ħidma għaddejja kemm min-naħa tal-kura primarja kif ukoll mal-Red Cross fejn qegħdin insegwu lil kull wieħed minn dawn il-każijiet li huma pożittivi. Fuq false negatives ta' swabs, hemmhekk trid toqgħod attent ħafna fejn inti jkollok iċ-ċejn kollha sa mill-meta jittieħed it-test sal-aħħar net. U allura hemmhekk aħna rridu nkunu żgur kemm jista' jkun li inti it-testijiet tkunu qegħdin isiru kif suppost ħalli naqbdu il-każijiet li huma pożittivi. Nafu li meta jitkellmu fuq il-false negatives ikun sitwazzjoni għaliex inti ikollok il-partiċelli li huma qegħdin fil-persuna dak il-ħin minn fejn tieħu swab li ma jkunux biżżejjed biex jindikaw li hemm il-mikrobu li jista' joħroġ pożittiv minn hemmhekk. U allura dawn anke meta nagħmlu l-modeling aħna jiġu in consideration. Matthew Orizzont. Għarna f'nar tajjeb, Professor Gawci. Rigward il-ħwienet tal-merċa u ħwienet żgħar oħra li għadhom miftuħin, jidher li hemm diskrepanzi kbar fuq kif qegħdin jipproteġġu lill-ħaddiema u l-klijenti tagħhom, fis-sens li ħut minnhom jipprovdu l-użu tal-hand sanitizers għalkemm jidħol fil-ħanut u oħrajn le. Hemm xi protokolli imposti b'mod ġenerali fuq dawn il-ħwienet jew kellha xi linji gwida u jekk le f'dan il-każ x'jista' jiġi suġġerit? Iva, aħna dak il-ħwienet li għadhom miftuħin, infatti qegħdin naraw prattiċitajiet li huma tajbin ħafna fost ħafna mill-ħwienet, fosthom bħalma semmej tajjeb inti li inti qabel tidħol f'dawn il-postijiet inti għandek il-hand sanitizer li huwa bl-alkohol fejn inti hemmhekk qed tissigura li dawk il-persuni li dieħlin naqsu iċ-chances li jistgħu jġorru ċertu mikrobi iktar importanti wkoll hija wkoll li inti kemm jista' jkun tnaqqas in-numru ta' nies li jistgħu jkunu f'kuntatt ma' xulxin. Tara persuni li jkunu qegħdin jistennew barra ċertu stabbilimenti, pereżempju spiżeriji jew inkella anke ċertu grocers żgħar, anke supermarkets fejn ikunu qegħdin iktar minn 2 metri il-bot minn xulxin. Dawn huma prattiċitajiet li huma tajbin ħafna biex inti tassigura li kemm jista' jkun tnaqqas il-firxa ta' dan il-mikrobu. Aħna għamilna linji gwida wkoll li qegħdin anke available fuq il-website tagħna u anke ċirkonajnihom ukoll man-nies li ħadmu biex aħna nkunu nistgħu ngħaddu dawn il-miżuri u anke biex ngħinuhom biex x'inhuma dawn il-miżuri tista' tipproteġi kemm lil persuni li dieħlin fil-ħwienet imma anke lil dawk in-nies li propju jaħdmu fil-ħanut innifsu. Massimo Molto today. Good afternoon, Prof. Gawci. Xtaqt nsaqsik rigward id-droga remdesivir li tidher li hija pjuttost promising kontra ġlieda kontra COVID-19. Malta qed tħares lejn din id-droga u hemm xi pazjenti Maltin li qed jgħodu din id-droga? Mela, dawn huma mediċinali tal-kura li inti toffri lil persuni dawk li jkollhom dan il-virus bħalma nafu dan huwa virus li huwa ġdid u qed issir ħafna riċerka fuqha u aħna wkoll qegħdin inħarsu lejn clinical trials li għaddejn minn barra minn Malta u kellna xi pazjenti li kienu qegħdin propju fl-isptar fejn ingħataw multiple combination therapy biex ikun jistgħu jikkuraw lil dawn il-pazjenti. Daw kienu il-ġurnalisti li kellna llum nirringrazzjahom tal-mistoqsijiet tagħhom li jirriflettu dawk il-mistoqsijiet li qegħdin issaqsu intom bħala l-pubbliku u l-appell tiegħi huwa dejjem li iva qed ikollna numri żgħar, però importanti rridu kollaborazzjoni tagħkom li jekk intom għandkom xi sintomi iċċemplulna fuq il-111 u meta ntukom l-appuntament importanti li jekk għandkom dak l-appuntament tiġu għal dak l-appuntament. Għal sfortunatament qed ikollna numru ta' każijiet kull darba
li jitilfu l-appuntament. Hemmhekk tkun qed tieħdu post ħadd ieħor imma mhux hekk biss li intom qegħdin tibqgħu b'dawk is-sintomi id-dar u anke iċ-chances li tistgħu tferxuha lil ħadd ieħor. L-appell tiegħi huwa ejjew ħalli nagħmlulkom it-test ħalli nikkurawkom u sa tant importanti ħafna li jekk aħna m'għandniex għalfejn noħorġu noqogħdu d-dar ħalli aħna ma nkunniex espożizzjoni għal dawk in-nies li qegħdin barra u għadna aħna ma għamilnielhomx it-test għaliex għadhom ma ġewx forward ħalli bekk nkun nistgħu dejjem innaqsu ċ-chances li aħna ikollna iktar firxa. Aħna sejrin tajjeb bħala Malta, aħna qed nagħmlu l-almu tagħna biex aħna nistgħu innaqsu din il-firxa, però kulħadd irid jagħmel l-almu tiegħu wkoll biex nkun nistgħu din is-sitwazzjoni nikkontrollawha. Insellmilkom.